Il-vjolinist internazzjonali Maksim Vengerov se jkun qed idoqq f'pajjiżna bħala solist fuq il-vjolin f'kunċert mill-Orkestra Sinfonika tal-Armenja. Il-vjolinist Russu li huwa magħruf mad-dinja għat-talent tiegħu bil-vjolin se jdoqq l-4 filgħaxija f'Dar il-Mediterran. Dan bħala parti mill-Festival Internazzjonali tal-Mużika li qed isir f'pajjiżna. Festival li nata bidu fil-15 ta' April u se jasal fit-tmiemu fl-ewwel ta' Mejju. F'konferenza stampa, Vengerov stqar li jinsab eċitat ħafna li se jdoqq f'Malta u li din hija l-ewwel darba tiegħu f'pajjiżna. Saħaq li l-mużika li se jdoqq fil-kunċert hija kemm xejn iktar komplikata milli jdoqq is-soltu fuq il-vjolin, iżda se jagħmel l-almu tiegħu li jinterpretahha bl-aqwa mod. I'm very looking forward in particularly to meet the Maltese audience to perform with the Armenian orchestra and maestro Sergei Symbatyan. Id-direttur tal-orkestra għal dan il-kunċert, Sergei Symbatyan, saħaq li għandu responsabilta kbira e kif se jkun qed jiddireġi mużiċist rinomat bħal Vengerov. Il-pjanista Nareh Argamangyan, li wkoll se tkun parti mill-kunċert, qalet li hemm diversi similaritajiet bejn il-kompożituri Maltin u Armeni u li għamlet l-għażla mużikali biex turi diversi elementi li hemm fil-mużika Maltija li hemm ukoll preżenti fil-mużika Armjena. Dawn il-kunċerti qed jiġu organizzati mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta flimkien mal-Fondazzjoni Ewropea għas-Sapport Kulturali taħt il-patroċinju tal-Valletta 2018.